Konferenza b'numru ta' għallima u ħaddima li jaħdmu fis-settur edukattiv pajjiżna Id-diskutit diversi temi dwar kif jista' jissaħħaħ l-arfin finanzjarju fost it-tfal u żgħażagħ Maltin u għawċin. Numru ta' kellima semmew bosta sfidi u inizjattivi li qed jittieħdu anke fl-iskejjel b'rabta mal-importanza tal-użu responsabbli tal-flus. Fostom il-Kunsill tal-Istudenti fejn hemm it-tfal jassorbu ċertu ħiliet kif għandhom jitqasmu l-fondi tal-iskola rispettiva tagħhom. Il-kapo eżekuttiv ta' ġeje Malta Matthew Karwana ħabar żewġ inizjattivi li se jkunu qed jibdew bi proġett pilota f'diversi skejjel madwar il-pajjiż, inkluż b'kors ta' taħriġ għall allema fuq aktar arfin finanzjarju. It-tieni inizjattiva tikkonsisti fi premjazzjoni għal dawk il-persuni li ħorġu b'inizjattivi marbutin ma' dan il-qasam. L-lum l onċajna dak li tnajdu l Center of Excellence fej l-iskej li jipparteċipaw bej jamlu training għall-allima stess, kem jipparteċipaw fil-proġetti, inizjattivi fil-komunità, jinkludu koll il-ġenituri, e, jiġu awarded, jiġu kreditati bħala Center of Excellence fil-financial literacy u Entrepreneurship. Il-ministru responsabli mill-edukazzjoni Clifton Grima saħa li l-edukazzjoni finanzjarja mhix biss kwistjoni għall-iskejjel imma ta' kulħadd. U għatenna li deċiżjonijiet finanzjarji ħżina jownu għasta arfin jistaw jistgħu jwaslu għal kustjonijiet li lin mill-kontijiet bankarji. Tal-arfien huwa kruċjali li jitnisel fit-tfal tagħna bikrija. Illa il li xuwa importanti ħafna illi bħala adulti jkollhom il-ħiliet neċessarji sabiex ikunu no suċċess fil-ħajja tagħhom.